Il-gvern ta' Roberta Bela qed jagħmilha aktar faċli għal kaċċaturi biex joqtlu għasafar protetti bil-gvern ma jieħu ebda azzjoni dwar il-kawża prinċipali ta' din il-problema li huwa l-Balzmar. Dan kien il-messaġġ li waslet laqda BirdLife waqt azzjoni simbolika quddiem Kastilja fejn numru ta' persuni żammew f'idejhom ritratti ta' qasafar tal-passa u ndaqqet mużika li fiha nstemaw l-asafar jannu. Iżda minn ħin għal ieħor waqt din il-mużika nstema' tir minn senter tal-kaċċa fejn ma' kull tir il-parteċipanti waqgħu mal-art fuq it-taraġġ ta' Kastilja fil-waqt li r-ritratt li kellhom f'idejhom inbidel biex juri asafar protetti feruti jew saħansitra maqtula. BirdLife spjegat kif matul l-aħħar snin il-liġijiet tal-ħarsien tal-asafar iddajfu b'mod sistematiku sabiex ikun żgurat skont huma li l-kaċċaturi jeħilsuha ħafif. Diversi liġijiet fosthom dik li tirregola li Balzmar tal-asafar ġew emendati biex jinġibu fi stat l-impossibbli jiġu infurzati. BirdLife qalet li s-sitwazzjoni komplit sejra allarmi ta' Roberta Bela ċeda għat-talba tal-qdiet tal-kaċċaturi li jneħħi kerfju fuq il-kaċċa tal-asafar li kien jiżgura li l-asafar jiġu mħarsa meta jkunu qed ifittxu post fejn jinżlu ħalli jqazzaw il-lejl. U għalhekk aġun ta' din il-bidla illum saret xi ħaġa aktar komuni li dan it-tajr protett jispiċċa fil-mira tal-kaċċaturi. BirdLife fakret li l-Kummissjoni Ewropea mhux biss fetħet proċeduri ta' ksur dwar id-derogi kollha tal-kaċċa u l-insif f'Malta, imma anke bdiet azzjoni legali fir-rigward tan-nuqqas ta' nfurzar biex jiġu mħarsa l-asafar kif tajt id-direttiva Ewropea dwar l-asafar. BirdLife Malta sostniet l-attitudni li qed jadotta Roberta Bela biex ikompli jikkuntenta lil kaċċaturi qed ħeġġeġ is-sentiment li l-kaċċaturi jistgħu jagħmlu li jridu u għalhekk huma nsistew li wasal iż-żmien li tintrefa' responsabbiltà sħiħa dwar din il-kwistjoni.